xitla l-ħina bla tħalli l-ħat jarak ftit ħina li natnej. Jekk ma tistax jibat li messaġġ nifhima s-sitwazzjoni, ipprova ċaħadni x'nibqa' nistennik. Ħarsa biss nkun tiegħek, ittellan il-fuq min il-art, issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart. Ebda rabtiet ma jelbu tqal ilitna. Dak li tfisser għalija żgur li ħadd ma jifhmu li fien qalbi tfawwar f'jamma li titħeġġeġ nirien. Dejjem nixtieqhom dal-mumenti bejnietna. Emozjonajt ruħi, nannu.